xi darba ippruvajt tagħmel xi ħaġa u ma rnexxilekx twettaqha sew. Xejn la xerred muħtoġ titnikken, il-ġarar bil-qatra l-qatra dawn jintlew. Għax mhux kull ma nagħmlu jiġi tajjeb, ħafna drabi konna nadfu kontra l-maġġ, għalhekk kull meta jinbet xi kuntrarju titħabat xejnek taf li mhux se ġiba żemm. Aħjar titħaq milli tibki xejn ma ngħidlek, żomm bis-sima fuq xuftejk u tmur aħjar. Aħjar titħaq milli tibki isma' minni għax inkella tista' tmur aktar allar. Inqawwu qalbna bħal missirietna għax il-mard jidħol bid-debba ħallu jkun, jgħidu li bin-nemla joħroġ kutu kutu u ma jħallikx tikolik la jew bukku. U jekk xi darba tidħol għal xi premju tiġi t-tieni t-tielet jew ma tirbaħ xejn, toqgħod giddem xejn tufrejk ħasra, toqgħod xi saqsi kif għaliex u għalfejn. Aħjar titħaq milli tibki xejn ma ngħidlek, żomm bis-sima fuq xuftejk u tmur aħjar. Aħjar titħaq milli tibki isma' minni għax inkella tista' tmur aktar allar. U meta tfal joħdunna rasna bil-problemi ħafna drabi jkunu ftit bla aħbar, toġ titbaqbaq tagħti fuq l-imwejjed għax qatt ma tista' tbiddel kull ma sar. Kull meta tisma' li ħadd ma jaqbel miegħek tinħelix ma' min jistaqsi ta' għajnejk, tkomplix toħodha miegħu għażgur titlef, l-aħjar iżomm miskit warrab u żżur minn dejk. Aħjar titħaq milli tibki xejn ma ngħidlek, żomm bis-sima fuq xuftejk u tmur aħjar. Aħjar titħaq milli tibki Isma' minni għax inkella tista' tmur aktar allar. kull meta l-bwa jiżurek ġewwa darek u triq tara tidjieq quddiem għajnejk, għalxejn tixer u taħbad taqta' qalbek, l-aħjar iċċempel xi ħadd ħajjiġi ħdejk. Jinqala gwaj fuq proprjetà u testamenti, ninsew li m'għandna flus ma nieħdu xejn, ninsew li taħt it-trab kulħadd jinġabar, għalhekk għalfejn tinkwita għaliex u għalfejn. Aħjar titħaq milli tibki Xejn ma ngħidlek, żomm bis-sima fuq xuftejk u tmur aħjar. Aħjar titħaq milli tibki Isma' minni għax inkella tista' tmur aktar allar. Aħjar titħaq milli tibki. Il-mużika u l-voċijiet ta'